Quddiem l-isfidi internazzjonali l-Gvern se jibqa' jimxi fuq 3 prinċipji l-għaqal, ir-responsabilità u s-sostenibilità. Waqt intervista fuq One Radio l-Prim Ministru fakkar li minkejja l-pandemija u quddiem ir-reperkussjonijiet tal-gwerra fl-Ewropa, il-Gvern baqa' jagħti l-għajnuna kollha li kien hemm bżonn lin-nies. Huwa fakkar li minn barra l-wage supplement u l-budgets b'saħħithom li kellna, qed tkompli tingħata għajnuna bisħieħ u daqs qatt qabel fis-settur tal-enerġija kif ukoll il-ġwies u l-qmugħ sabiex il-prezzijiet jinżammu stabbli. Huwa qal li l-rkupru ma jfissirx li l-Gvern irid inaqqas mill-għaqal fil-mod kif jaħdem. Imma tgħidilha għandna rkupru b'saħħtu u allura qed jiġġenera aktar dħul lill-Gvern, ifisser li l-Gvern jista' inaqqas mill-għaqal fl-użu tan-nefqa tiegħu, ngħidilli bil-kontra. U għaliex bil-kontra? Tgħidli tagħmel sens li titkellem dwar iżjed dħul għall-Gvern, iżjed tkabbir ekonomiku ma biktar għaqal għaliex għandek pressjonijiet internazzjonali forsi daqs qatt qabel illum. U mhux illum biss ngħidha li lna minn Marzu tal-2020 li d-dinja rrinfaċċjat pressjonijiet fuq livell internazzjonali daqs qatt qabel. Bdejna bil-pandemija, kif ħirġin mill-pandemija dħalna fi gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna. U xi jfisser dan? Ifisser, u ħanitkellem hawnhekk għall-Gvern immexxi minni, illi l-għajnuniet li ta' il-Gvern lin-nies tagħna huma daqs qatt qabel. Il-Prim Ministru qal ukoll li filwaqt li hemm dawn in-nefqiet id-dħul tal-Gvern mit-taxxa fuq id-dħul u mill-VAT huwa b'saħħtu qed jiżdied. U dan jagħti s-serħan il-moħħ meħtieġ hekk kif qed jintensifikaw it-tħejjijiet tal-baġit li jmiss. Fl-istess waqt, dak li qiegħed jidħol qegħdin niżguraw illi n-nefqa tiegħu l-investiment ta' dak li ndaħlu, l-investiment lura fin-nies issir b'dawn it-tliet prinċipji li għadni kif semmejt għaqal, responsabilità u sostenibilità, imma mbagħad l-istatistika u l-fatti jimlek bil-kuraġġ. Dwar l-rkupru qawwi anke fis-settur tat-turiżmu huwa osserva li filwaqt li pajjiżi oħra għandhom settur turistiku li huwa ristrett għal staġun wieħed, is-settur turistiku f'Malta jestendi għal matul is-sena kollha u minn dan igawdi l-pajjiż kollu. Semma żjara li għamel il-ħamis fil-Valletta Cruiseport u f'dawn l-aħħarijiem f'diversi lokalitajiet u qal li hemmhekk radan bajnejh. Il-Prim Ministru qal li s-sena l-oħra kien hemm mal-150,000 passiġġier li ġew Malta bil-vapuri. Din is-sena huwa mbassar li se jkun hawn aktar minn nofs miljun wasla. Filwaqt li s-sena li ġejja se jkompli l-rkupru u se jinqabżu l-wasliet li kien hemm fl-2019 is-sena ta' qabel il-pandemija. Sostna l-mira tal-Gvern iżda mhux li nibqgħu dejjem inqablu mal-2019, iżda mmorru lil hinn. Huwa fakkar kif dan is-settur iġib direttament mal-100 miljun euro fis-sena għal pajjiż. Il-Prim Ministru esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li ditti tal-vapuri tal-kruċieri għażlu jagħmlu lil Malta bħala l-port bażi tagħhom. Dan ifisser mhux biss turija ta' fiduċja f'pajjiżna iżda jħalli wkoll numru ta' impatti pożittivi fuq il-pajjiż. Huwa fakkar ukoll fil-passi li ħall-Gvern biex il-vantaġġi ta' din l-industrija ma jittabnux bl-iżvantaġġi fosthom it-tniġġis mill-emissjonijiet fl-arja ikkaġunati mill-vapuri. Il-Gvern għażel li minflok li jkun insensittiv għat-talbiet tan-nies jew irażżan in-numru tal-wasliet tal-bastimenti li ma' deċiżjoni kienet wassal għal tnaqqis fi-dħul finanzjarju tal-pajjiż, żewweġ l-importanza ta' din l-industrija mal-ħtiġijiet ambjentali u tas-saħħa tan-nies. Dan sar permezz tal-inizjattiva Shore to Ship li bih il-bastimenti li jkunu sorġuti fil-port jieħdu l-elettriku tagħhom mill-art u bekk ikunu jistgħu jitfu l-magni. U osserva wkoll li n-numru ta' turisti li reżedjew f'lukandi fit-tieni kwart ta' din is-sena huma aktar minn 3 darbiet aktar meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Żied jgħid kif il-mira tan-numru ta' wasliet għal din is-sena jidher li se tkun qed tintleħaq jekk mhux ukoll tinqabes. Il-Prim Ministru laqab sodisfazzjoni t-tifħir tal-President tal-Grupp tal-Ewro din il-ġimgħa kemm dwar l-kupru ekonomiku ta' Malta wara l-pandemija, dwar ir-rata storikament baxxa tal-qatt u dwar it-tfassil tal-pjan tal-kupru ta' Malta. Huwa fakkar li anke l-President tal-Kummissjoni Ewropea, Ursula von der Leyen, kienet iddeskriviet dan il-pjan ta' Malta bħala wieħed mill-aktar fl-Unjoni Ewropea li jirrispettaw l-ambjent. Huwa tenna li r-ritmu li nqabad fil-pajjiż se jinżamm u jkun ibbilanċjat bla għal. Il-messaġġ tiegħi jibqa' definittivament wieħed ta' pożittività u li dan il-pajjiż se jara żmien sabiħ illi ġej qudiemu.